Disatijin bot mir-referendum, il-Kummissjoni Elettorali ħarġet avviż fuq kif ser jivvutaw in-nies li għal raġunijiet varji ma jistgħux joqogħdu fil-kju. Persuni li għalqu 70 sena u dawk li jinġibu fuq stretchers jew mill-isptarijiet ser jitħallew jaqbżu l-kju f'kull ħin mingħajr il-bżonn ta' ċertifikat tat-tabib. Persuni bil-kart anzjan li malqux is-70 sena jitħallew jaqbżu l-kju bejn is-sija u l-5 ta' wara nofsinhar. Persuni oħra li jkunu morda u ma jistgħux jistennew fil-kju iridu jippreżentaw iċ-ċertifikat tat-tabib u jitħallew jaqbżu l-kju jekk imorru wara s-sija ta' wara nofsinhar. L-istess japplika għal dawk li għandhom karta tal-identità speċjali maħruġa mill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità. Intant dawk li jibqgħu ma jiġbrux il-vot sa tnejn li ġej jistgħu jiġbruh personalment mill-Uffiċċju Elettorali fil-Belt Valletta jew ir-Rabat Għawdex. Il-voti jistgħu jinġabru bejn it-tnejn u l-erba' mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija u l-aħħar jum il-ħamis mit-8 ta' filgħodu sa nofs il-lejl.